Wara d-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali, issa l-Maltin iridu jivvutaw f'referendum li fih jiddeċidu jekk jaqblux mal-kaċċa fir-rebbija. Naraw x'jaħsbu l-Maltin dwar dan. Qorti Kostituzzjonali qalet li għandu jsiru, kien hemm petizzjonijiet biżżejjed u għandu jsiru. Sa ma tiġġudika l-poplu meta joħroġ jivvota. Għal-min u għal-qalbu, importanti li tuħu deċiżjoni once and for all issa biex noqogħdu sejrin nimmuraw. Fl-aħħar jiem il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li referendum dwar jekk il-kaċċa fir-rebbija għandix tieqpa jista' jsir u bekk il-poplu mistenni jkun imsejjaħ biex jagħti l-verdett tiegħu. Numru ta' persuni ddefendew il-kaċċa fir-rebbija jargumentaw li hu delizzju ta' ħafna. Jalla jibqgħu jonsbuqgħu il-kaċċa jiena favura. Jiena favur tagħha li għalmenu tinu għaċansu. Forse naqblu għamima. Iżda l-opinjoni popolari fil-kummenti li ħadan l-istazzjon illi l-kaċċa fir-rebbija għandha tintemm għal xi wħud il-kaċċa għandha tieqaf matul is-sena kollha. Inti taqbel mal-kaċċa fir-rebbija? Personalment le ma naqbilx fir-rebbija, kontrija. No way. Mhux fir-rebbija biss, jekk jista' jkun is-sena kollha. Kontra l-kaċċa, senza problemi. Alla ħalaqhom xi jgħixu mhux biex joqtlu xebxe biex mbagħad nibbalsmu u żofdi ħares lihom hekk. Ma naqbilx magħha li speċi isek qed tmur wara sfur u hekk innoċenti. Ma tantx oġġett sabiħ. Illum hawn il-plattini u għandhom ir-ranges u affarijiet jistgħu mmorru hemm. Il-kaċċa ma nħobbix. Jiddispeċini għandhom nieħu pjaċir għax dak il-ħobbi tagħhom, imma li nara animal jinqatelek. Le ma naqbilx mal-kaċċa. Għax l-istess nara l-animal u safar dejquri jiena. Intant fi stqarrija l-Koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija qalet li tilqa l-istqarrijiet tal-Gvernu tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista brabta ma' referendum filwaqt li appellat biex ikun hemm spazju għal partijiet kollha konċernati li jresqu l-argumenti tagħhom biex il-poplu jkun jista' jieħu deċiżjoni informata. Mario Frendo għal Net News mill-Belt Valletta.